Huwa sigriet magħruf li l-kampanja ta' Roberta Bela biex imexxi l-Partit Laburista u lill-pajjiż tmexxiet mit-tim tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. B'hekk Bela ġielet fuq l-għajta tal-kontinwità ta' Muscat. Hekk intqal fl-editorjal tal-Journal Times of Malta fejn ġie spjegat li Joseph Muscat se jibqa' mfakkar fl-istorja ta' Malta mhux biss għad-drittijiet ċivili, iżda anke għal fatt li ħalla jiffjorixxu l-korruzzjoni u n-nepotiżmu assolut f'pajjiżna bisħabu jaddu minn fuq il-pajjiż qishom romblu. L-editur sostna li Muscat ma għamel assolutament xejn waqt li Chief of Staff tiegħu Keith Schembri u l-Ministru Stilla, wieħed mill-protagonisti ewlenin tal-kampanja elettorali tal-2013, Konrad Mizzi, kellhom il-kumpaniji segreti fil-Panama esposti mal-erba' tirjeħat tad-dinja. L-editorial spjega li wara li Joseph Muscat spiċċa inondat b'muntanja ta' skandli beluf ta' nies jinżlu fit-toroq, Muscat kellu jirreżenja minn Prim Ministru bil-konsulent legali tiegħu Roberta Bela, mejjun mill-grupp ta' Muscat, jiġi elett bl-għajta tal-kontinwità. Għaldaqstant, l-editur saħaq li Roberta Bela issa huwa maqbut bejn il-basla u oxrita u qed isiba impossibbli jiġħad lil Joseph Muscat bħal ma suġġerilu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech nhar it-tnejn fil-Parlament. Aqbad mingħajr dewmien u pubblikament issa u iġħad lil Joseph Muscat. Hekk biss tkun verament turi lill-poplu Malti li trid tnaħħilu id-dellikra li għandu fuqu pajjiżna. Ammetti li Joseph Muscat wassal lil pajjiżna f'dan l-istat. Ammetti li dan hu l-legat tiegħu. Nisfidak issa, Prim Ministru, iġħdu, neżżaw mill-ogħla onorefiċenzi ta' pajjiżna. Keċċieħ mill-partit tiegħek biex nimxu l-qudiem tas-sew u turina li int m'intix kontinwità. Dawn l-iżviluppi kollha seħħu wara li l-Financial Action Task Force iddeċidiet li tqiegħed lil Malta fuq il-Grey List bl-editur jisħaq illi l-ħtija taqa' kollha kemm hi f'ħoġor Joseph Muscat. Madankollu fil-waqt li fl-aħħar sena u nofs Roberta Bela introduċa sistemi biex titranġa r-rule of law, donnu dawn id-deċiżjonijiet ittieħdu ta' bil-fors riżultat ta' pressjoni internazzjonali mhux għax verament ħass illi kien hemm bżonnhom. L-editur jgħid illi Bela jrid jieqaf jipprova jfarfar il-ħtija fuq il-passat għaliex dawn l-iskużi qed jemnuhom biss is-segwaċi lealissimi tal-Partit Laburista. L-editur finalment jgħid illi minħabba l-fatt li Muscat tpoġġa fuq pedestal daqs li kieku kien xi Alla huwa kemm xejn diffiċli li Roberta Bela jiġħdu u jiddistanzja lilu nnifsu minnu darba l dejjem beżan mill-qasma siżmika fih dan il-Partit Laburista illi tali d-deċiżjoni ta' fiġġib magħha.